Waqt intervista fl-aħħar jiem fuq l-istazzjon F-Living il-kap nazzjonalista Alex Borg żgarrab l-ikra meta ddikjara li f'pajjiżna hawn madwar 550 first time buyer. Illi first time buyers hawn madwar 550 familja f'Malta għadix kollha. Borg kien għal-kollox żbaljati kif ċifri uffiċjali tal-awtorità ta' djar juru li biss sa nofs din is-sena kien hemm 5,000 persuna li gawdew mill-iskema tal-għotja ta' 10,000 euro fuq 10 snin lil dawk li jridu jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom. Sal-aħħar tas-sena mistenni jkun hemm 2,600 first time buyer oħra li jgawdu minn din l-iskema. Dan ifisser li l-ammont ta' first time buyers u ferm akbar minn dak li qal Borg minn mindu l-iskema ġiet reveduta mill-ewwel budget ta' din il-leġislatura. Dan ukoll ġie rimarkat fuq il-medja soċjali mill-Ministru responsabbli mill-akkomodazzjoni soċjali u affordabbli Rodri Galdes. Fil-verità l-informazzjoni dwar kemm hawn first time buyers ilha magħrufa, tant li wkoll kien sar studju sentejn ilu fejn ħareġ li fost l-oħrajn nofs il-benefiċjarji huma persuni single b'età medja ta' 30 sena. Dan l-aħħar żball tal-kap nazzjonalista jiżdied ma' bost oħrajn fi ftit jiem minn mindu ħapost Bernard Grech indikazzjoni ċara li wkoll qed ikompli fit-tradizzjoni tal-kapijiet ta' qablu.